Din il-ġimgħa l-abbozz ta' liġi li emenda l-att dwar iż-żwieġ se jitressa għat-tielet qari. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat kien approvat mill-istadju tal-ewwel u t-tieni qari, kif ukoll dak ta' kumitat. Wara jkun imiss li l-President ta' Malta tiffirma l-att u b'hekk pajjiżna jkollu liġi ta' żwieġ xierqa żminijiet tal-lum. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici konferma ma' One News li huwa maħsub li l-liġi se tkun daħlet fis-seħħ sal-aħħar ta' dan ix-xahar. U b'hekk il-proċess li beda fl-aħħar xhur fejn diskutejna mal-Vatikan u konkludejna jidħol fis-seħħ b'emendi legali fil-liġi tagħna. Staqsejna x'differenza se twassal għaċ-ċittadin Malti u l-Ministru wieġeb li l-ewwel differenza hija waħda ideoloġika. Il-Knisja u l-Gvern għandhom ikunu ħbieb ta' xulxin, però m'għandhomx ikunu miżżewġin ma' xulxin, għandhom jirrispettaw id-distanza ta' bejniethom bi ħbibberija kbira. F'termini aktar tanġibli il-bidla fil-liġi se tfisser ukoll proċeduri eħfef. Kull min jagħmel annullament ċivili issa jaf li mhux se jġilu qabel fejn possibilment xi parti tista' tiftaħ annullament tal-Knisja u allura l-annullament ċivili li tieqaf u jistenna l-annullament tal-Knisja. Allura qed nagħmlu ġustizzja eħfef, irħas u aħjar. Il-Ministru stqarmana li relazzjoni bejn il-Gvern u l-Knisja hija waħda eċċellenti u t-tnejn qed japprezzaw li r-rwol tagħhom huwa separat f'soċjetà ċivili. Stqar dan filwaqt li esprima apprezzament lejn il-kontribut imprezzabbli illi tagħti l-Knisja.